It-tnejn filgħodu komplet il-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista fil-qorti sabiex inġibu lura l-400 miljun li sterqu mid-dil fraudolenti tal-Vitis. Fuq barra tal-qorti il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech spjega lil ġurnalisti preżenti li jissa huwa ċar aktar minn qatt qabel li Robert Abela ilu 3 snin jaf b'din is-serqa tant li ħadem kontra l-interessi tal-poplu u favur il-kriminali. Prim Ministru illi ċar li qed jaġixxi b'mod perikolus ħafna. Prim Ministru li tant ħarbulu l-affarijiet minn idejh għax tikdeb illum, tikdeb għada, tħawwat illum, tħawwat għada, fl-aħħar kollox jisplodi fidejk. U dak li ġralu Robert Abela u għalhekk qed jiġipruħu b'dal-mod erratiku, b'dal-mod inkwetanti, tilef kull tip ta' kontroll, olla leħnu fl-awla tal-qorti jiena ngħid Prim Ministru li issa mhuwiex biss ikkontrollat, mhux biss kif qedlu l-bieraħ ippossessat, imma issa huwa Prim Ministru iddisprat. Bernard Grech qal li Robert Abela ma jridx li l-qorti tkun taf kemm hu verament kien involut f'dan id-dil fraudolenti. Illum ma jridx u ma rridx u oppona bil-kbir saħansitra qabad jgħajjat fil-qorti, fl-awla tal-qorti. Din l-inkjesta ma jridix tasal fidejn l-imħallef. Robert Abela ma jridx il-qorti illi tiġġudika billi kollha l-fatti kollha f'idejha. L-istess kif ma rridx li l-poplu fit-8 ta' Ġunju jiġġudika billi kollu l-fatti kollha f'idejh. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem favur din il-kawża sabiex jassigura li toħroġ il-verità kollha u l-poplu jieħu l-miljuni kbar li nsterqu mill-beħ ta' 3 sptarijiet. Ilna ngħidu li dal-pajjiż għandu problema, llum qali tal-qorti in open court. Għalhekk għandna obbligu u dik ir-responsabilità aħna qegħdin nerfawha għax hekk huwa dmirna u ħankomplu nagħmlu pressjoni tagħna b'kull mezz legali u leġittimu possibbli. Mistoqsi dwar is-sejħa li qed issir minn esponenti laburisti sabiex it-tlieta filgħodu jinġabru quddiem il-qorti, Bernard Grech appella lin-nies biex jafdaw lill-ġudikatura li qed tagħmel xogħla. Id-dmir tagħkom huwa biss lejn il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, lejn il-poplu Malti u Awċi biss. Hemm bżonn li ħadd ma jibqa' jħalli lil mafja kriminali tikkontrolla lin-nies illi tarida tajba illi jafu li għandhom obbligu li jagħmlu dmirhom biss lejn pajjiżna. Intant l-avukat tal-Istat reġa' oppona bil-qawwa kollha biex il-qorti jkollha kopja tal-inkjesta Vitis minkejja li din ġiet ippubblikata fil-ġurnal Malta Today. Din kienet it-tieni darba li l-avukat tal-Istat oppona għal din it-talba. L-avukati Edward De Bono u Nicolas De Bono qed jirrappreżentaw lil Bernard Grech u Adrian Dalija f'din il-kawża li se titkompla fl-20 ta' Ġunju bis-sentenza għandha tingħata fil-11 ta' Lulju li ġej. Preżenti magħhom kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino.